Id-dritt tal-assistenza legali waqt l-interrogazzjoni tal-Pulizija daħal fis-seħħ permezz tal-Avviż Legali 35 tal-2010. Minn dak iż-żmien l-hawn kienu bosta l-każijiet fejn persuni mixlija b'xi reat ħarġu liberati wara li dan id-dritt ma kienx osservat, filwaqt li oħrajn raw it-talba tagħhom tiġi revokata mill-Qorti Kostituzzjonali. Din l-inċertezza jidher li issa ġiet iċċarata darba l dejjem, hekk kif deċiżjoni tal-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem ċaħdet każ kontra Malta b'rabta ma' dan id-dritt. Il-Qorti fi Strasburgu ma sabet ebda ksur ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem fil-każ ta' Martin Grech ta' 55 sena miż-Żejtun. Fl-2009 Grech kien instab fil-pussess ta' 925 gramma eroina flimkien ma' oġġetti relatati ma' traffikar ta' droga. Wara li l-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet it-talba li tannulla d-dikjerazzjoni tiegħu għaliex dak iż-żmien ma kienx assistit minn avukat waqt l-interrogazzjoni, l-akkużat ressaq il-każ quddiem il-Qorti Ewropea. Fid-deċiżjoni tagħha l-Qorti Kostituzzjonali rrevokat deċiżjoni tal-Prim Awla Ċivili u spjegat li l-ispirtu wara d-dritt tal-assistenza legali kien li jassigura li kull dikjarazzjoni tingħata b'mod liberu u mingħajr abbuż jew theddid. Il-Qorti Maltija saħqet li huwa biss f'dawn il-każijiet fejn dikjarazzjoni tiġi annullata u b'hekk dan id-dritt m'għandux jintuża bħala skuża f'każijiet simili. Filwaqt li ġaħdet it-talba ta' Martin Grech abbażi tal-fatt li l-proċeduri kriminali kontra tiegħu għadhom għaddejjin, il-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem ikkonfermat l-interpretazzjoni tal-Qorti Kostituzzjonali Maltija fir-rigward. B'hekk eliminat kull dubju dwar dan id-dritt li mitwaqqif tiegħu ħoloq inċertezza fid-deċiżjonijiet tal-qrati Maltin.